Il-Ministru għall-Familja u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon ħabbar żieda ta' 3 miljun euro fl-allokazzjoni l-Fondazzjoni għal servizzi ta' ħarsien soċjali. Il-Ministru Falzon ħabbar dan waqt okkażjoni li matula tfakru l-25 sena mit-twaqqif tal-Aġenzija Appoġġ u l-Aġenzija Setqa li joffru bosta servizzi ta' riabilitazzjoni mid-droga, xorb u lob tal-azzard. Dr. Falzon sostna li dan il-Gvern qed jagħti priorità assoluta lil ħarsien soċjali l-akbar fejn hemm l-involviment ta' persuni vulnerabbli li qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet diffiċli. F'dan il-kuntest iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Joe Gerada fisser kif din iż-żieda fin-nefqa se tintuża f'aktar servizzi soċjali fil-komunità. L-enfasi ta' dan il-budget kif ukoll ta' żieda hija servizzi fil-komunità. Jur mhux servizzi ċentralizzati biex in-nies jiġu għandna, imma servizzi biex aħna mmorru għand in-nies. Gerada spjega magħna ħafna mis-servizzi offruti fil-komunità fosthom mat-tfal. Fil-komunità hemm xelta wiesa ħafna, anki programmi speċifiċi fejn fjena għal tfal li għandhom ħutom li huma morda b'mart serju. Dawk ukoll dak it-tfal minkejja li huma mhumiex il-persuni li għandhom il-marda, però qegħdin jgħixu dik il-marda mal-familja tagħhom fil-familja. Intant il-kap eżekuttiv tal-FSWS, Alfred Grixti, qal li b'baġġett ta' 23 miljun illum il-fondazzjoni timpjega ma' 830 professjonist. Ħabbar li l-pass li jmiss se jkun sistema teknoloġika ġdida għall professjonisti tal-fondazzjoni li tippermettilhom jaħdmu minn kull imkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.